Merħba miċ-ċentru tal-aħbarijiet kif sajtu issegwu propju mill-punti ewlenin ser jiftaħ ċentru ġdid għal-matul il-jum għall-anzjani fil-Mellieħa. Iċ-ċentru huwa 17 il-wieħed fil-Gżejjer Maltin li jagħmlu użu minnhom mal-1500 ruħ fis-sena. Id-dettalji fl-ewwel servizz. Din il-vuċi soda u ferriħija ta' Viktorja li għandha 90 sena. Naxxarija iżda residenta fid-dar tal-anzjani tal-Mellieħa. Bil-ġimgħa d-dieħla Viktorja tista' wkoll tattendi ċ-ċentru ta' matul il-jum għall-anzjani li ser jiftaħ uffiċjalment. Iċ-ċentru parti mid-dar il-Madonna tal-Mellieħa huwa 17 il wieħed imxerda f'Malta u Għawdex. F'Għawdex hemm ċentru wieħed li skont il-Ministeru iżuruh medja ta' 42 persuna kuljum. Il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa ser jonfu 20,000 euro fl-ewwel sena biex l-anzjani mellieħin u dawk tal-Manikata ikollhom għajxin aħjar f'dan iċ-ċentru ta' matul il-jum. Is-Sindku Robert Kutajer qal li l-lum m'għadux żmien it-tombli biss u ċ-ċentru ser jiffoka fuq it-tagħlim tul il-ħajja u anke sport għall-anzjani. Se jkollna diversi servizzi, apparti snajja tradizjonali, għandna wkoll servizzi oħra marbutin ma' korsijiet tal-computers, kif wieħed juża l-mobiles, aspetti eżukattivi, kif ukoll anke l-aspett fiżiku, fejn se jkollna wkoll grazzi għall-skema li kien hemm tal-Kunsill Lokali flimkien mal-Kunsill Malti għall-Isports u l-Segretarjat Parlamentari għall-Kunsill Lokali ħadna din l-iskema biex indaħlu sports u eżerċizzi fiżiċi għan-nies ta' tielet età. Minkejja l-maltemp, iċ-ċentru llum fetaħ il-bibien tiegħu għal min irid iżuru. U l-anzjani ltaqgħu wkoll mas-Segretarju Parlamentari Mario Galia, responsabbli mill-kura tal-anzjani fil-komunità. Galia spjega li f'Malta hawn mal-1400 ruħ li jattendu ċ-ċentri ta' matul il-jum. Il-ħidma mal-anzjani fil-komunità hija iżda qusa. Il-popolazzjoni anzjana fid-djar tal-gvern privati jew inkella bisħab bejniethom ilaħqu 3,000 ruħ, terz minnhom f'San Vincenz de Paul. Barra minn hekk jitlu joħorġu iktar minn 1,000 ruħ fis-sena fl-isptar Karin Grek, lissa qed jilqal dawk li kienu koll żammijiet kleb. Man-numru ta' anzjani mejjuna fil-komunità hemm madwar 700 ruħ li qed jistennew biex jidħlu f'waħda mid-djar pubbliċi. Ftit jimilu l-gvern ikkonferma fit weġiba parlamentari li l-anzjani fid-dar tal-gżira mistennija joħorġu biex jitjib is-servizz iżda għalihom il-gvern għadu qed jesplora post alternattiv.